F'konferenza tal-aħbarijiet l-erba' l-kelliema laburista s-saħħa Mary Louise Colejro Preca żvelat li l-Gvern ser ikun qed inaqqas b'22% l-ispiża tal-overtime mill-qasam tas-saħħa. Il-professur Anthony Zammit li kien preżenti għall-konferenza tal-aħbarijiet staqsa kif il-Gvern ser ikun qed jindirizza l-waiting list fl-isptar meta ser inaqqas l-overtime b'dan il-persentaġġ. Konferma ta' dan it-tnaqqis hija mimo datata 20 ta' Marzu mid-Direttorat tar-Riżorsi Umani u Amministrattivi iffirmata mill-Kap Eżekuttiv tal-Isptar Mater Dei, l-Inġinier Joseph Caruana. F'din il-mimo jingħad li l-flus allokati għall-overtime ta' din is-sena ser jonqsu b'40%, dan wara li s-somma ivvutata għall-overtime ta' din is-sena kienet tiġi 40% anqas minn dik li ntefqet is-sena l-oħra. L-istess mimo tordna lil kapijiet tad-dipartimenti fl-Isptar Mater Dei biex isommu jibes fl-overtime u jikkontrollaw aktar il-ħin tal-mistrieħ tal-ħaddiema. Jintqal ukoll li mhux ser jingħata overtime fil-jiem tal-ħdud u l-festi pubbliċi. Il-kriżi finanzjarja hija raġuni ewlenija li ngħatat għal dan it-tnaqqis sostanzjali. Tnaqqis li ser jaffettwa lil ħaddiema fl-Isptar Mater Dei li qed jagħmlu minn kollox biex jikkumbattu l-problemi ta' effullar fis-swali. It-tnaqqis fl-overtime qed isir fl-istess żmien li sar magħruf li bejn nofs Deċembru li għadda u frar ta' din is-sena, il-Ministru ġew kassar nefaq kważi 10,000 euro fuq ikliet u festini, platti tal-fidda u bukketti tal-fjuri li ntbagħtu f'funerali tan-nies illi kienu jgħixu fid-distrett tiegħu.